Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Oqbran Bajda kien dan il-klim li għażel juża l-eks-deputat nazzjonalista Mario Gallia għal grupp parlamentarju tmexxija tal-Partit Nazzjonalista dan b'reazzjoni għal mod ta' kif l-istess Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech issa qed jagħmel tiegħu id-deċiżjoni tal-Qorti Ċivili e kif il-ġimgħa annullat il-kuntratti marbuta mal-konċezzjoni ta' 3 sptarijiet u ordnat biex dawn l-istess sptarijiet jiġu ritornati lill-Gvern mill-Vitals Global Healthcare u Stewart Healthcare. Dan għal-kawża li ressaq il-qudiem l-eks-kap nazzjonalista illum deputat Adrian Delia. Propju satej wara li natat id-deċiżjoni mill-imħallef Francesco De Pasquale, il-Partit Nazzjonalista tella konferenza tal-aħbarijiet Bernard Grech bħala kellim ewlieni u l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kollu waraħ. L-istess ġara s-sibt fil-għodu kif Grech u l-partit li jmexxi kompli għamel tiegħu din id-deċiżjoni mill-Qorti Ċivili. Madankollu din ir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u l-mod ta' kif qed jipprova jiggwadanja l-punti politiċi mill-kawża li resaq il qudiem l-eks-kap nazzjonalista waslet għall-għadab ta' bosta. Dan hekk kif fi żmien li Adrian Delia resaq il qudiem din il-kawża ċivili huwa tħalla jagħmel dan waħdu mill-Partit Nazzjonalista u l-establishment li baqa' jiddomina fiħdanu. Delia stess kien ikkonferma dan fuq il-programm Miswed fuq l-Abjad lura fl-2018 fil-waqt li One News fl-istess żmien kien żvela kif għal din il-kawża Delia ma kisibx l-appoġġ tal-kumplament tal-grupp parlamentari tant li l-kawża kienet iġġib biss il-firma tiegħu. Mhux tal-li hekk tal-li fis-sajf tal-2020 Delia tqaċċat mitmun tal-Partit Nazzjonalista mill-Blue Heroes tal-establishment biex floku tpoġġa Bernard Grech. Kienu propju dawn l-iżviluppi li ġabbu l-għadab ta' bosta partitari nazzjonalisti mill-fazzjoni ta' Adrian Delia malli raw li l-Partit Nazzjonalista u l-Kap jagħmlu tagħhom din id-deċiżjoni finali tal-Qorti Ċivili. Fuq quddiem ta' dawk li kritikaw kien hemm propju l-eks-deputat nazzjonalista Mario Gallia hekk kif sostna li minn Mario Puppasidru fil-konferenza tal-Partit Nazzjonalista kienu l-istess nies li ħallew lill-eks-Kap waħdu meta ried li l-kawża ssir mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Gallia komplajiet kif dakinhar li Delia tal-Abdan wasema b'widnejh il-biża' minn bosta mill-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li Vitals jirreaġixxu u jfittxu lill-Partit Nazzjonalista. Gallia saħansitra sfida lil dawk li llum jappartjenu fil-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista sabiex jazzardaw jgħidu li dan mhux minnu. Intant fl-istess dikjerazzjoni fuq Facebook Mario Gallia indirizza lil kap nazzjonalista nnifsu u bla tlaqliq qallu sabiex jieqaf jieħu rikba b'xejn.